Matul il-ġimgħa d-dieħla il-Union ħaddiema maqudin se tiltaqa' mal-Gvern minħabba l-mod kif il-kumpanija Aerofarm qed tnaqqas in-nies. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-President tal-UHM Jesmond Bonello qal li l-UHM tinsab imħassba minħabba l-qagħda ta' xi setturi fosthom fl-oqsma tal-farmaceutika u l-kostruzzjoni. L-Aerofarm qed jonqsu l-volumi. Fl-istess ħin, l-istess ħaġa nuqqas ordnijiet f'kumpaniji kbar li għandhom x'jaqsmu kostruzzjoni ġifieri s'issa. Nittamaw li għall-inqas iktar qudiem ma jkunx dawn diffikultajiet. Hekk kif minn xara li ieħor il-qatt f'pajjiżna qed ikompli jiżdied, jikber miegħu wkoll it-tħassib ta' ekonomisti ewlenin f'pajjiżna li jinsabu mħassba dwar dawn iċ-ċifri. N-numru ta' nies li qegħdin ikunu qiegħda tiżdied. Naturalment il-fatt li fl-istatistika uffiċjali jidher li l-qatt qiegħed jiżdied hija xi ħaġa li għandha tikkonċernana naturalment. Minkejja ħafna garanziji li saru għaż-żgħażagħ xorta ċifra tal-qatt fost iż-żgħażagħ Maltin qed togħla, anke r-rata ta' dawk li ilhom jirreġistraw għax-xogħol qed tiżdied. Parti wkoll importanti miċ-ċifra tal-qatt hija l-qatt fost iż-żgħażagħ u dik ukoll hija ċifra li aħna ma nistgħux naffordjaw bħala pajjiż li dik tiżdied. Jista' jkun qed jiżviluppa problema ta' long-term unemployment. Żieda ta' long-term unemployment fisser ukoll żieda fil-potenzjal ta' faqar fil-pajjiż. Min-naħa tiegħu l-ekonomista Gordon Cordina qal li meta jkun hemm miżuri biex aktar nies jitlu fid-dinja tax-xogħol, irid ikun hemm miżuri biex jinħoloq ix-xogħol innifsu. Kull meta tittieħed miżura biex inħeġġu iktar nies joħorġu fid-dinja tax-xogħol, ikun hemm ukoll magħha miżuri oħrajn biex fil-fatt jinħoloq ix-xogħol għal dat tip ta' nies. Ir-rata tal-qatt dejjem tintuża bħala indikatur ta' kif sejrin l-affarijiet. Jiena nisibha diffiċli li xi ħadd ma jagħtix priorità lil-qatt fil-pajjiżna għax il-qatt dejjem kienet waħda mill-indikaturi ekonomiċi ta' pajjiżna. Il-fatt li l-istatistika qed turi żieda fl-impjiegi mal-Gvern u żieda fl-istess ħin ta' qatt jista' jkollha impatt negattiv. Jaf ikollok impatt fuq il-finanzi tal-Gvern, impatt negattiv. Għandu kien hemm sforzi kbar biex wieħed iħarreġ in-nies iktar, ovvjament dejjem biex isib opportunitajiet. Mario Frendo għal Net News.